partit tal-konfuzjoni. Saħaq dan il-Prim-Ministru Roberta Bela fi replika u brabta mal l-budget bit-tema pajis ta' kwalita, meta tkellem dwar kif il-Partit Nazjonalista lan askellu d-dicenza jissottometti il-kontijiet finanzjarji tijaw. Fil-fat, il-Kap Nazjonalista Bernard Grek għal li t-tort u tal-audituri. U jena najt immaġin għal-Partit ta' Bernard Grek li mu ix kapaċi jibat l-Kommissjoni elettorali l-accounts tijaw li jiriti fassa l-budget jibatu l-Kommissjoni Ewropeja fil-ħin. Iġib l-approvazzjoni tijaw fil-ħin, iħabru fil-ħin, meta mux kapaċi saħan sitra jissotto metti l-accounts tijaw. Il-Prem-Ministru Roberta Bella tenna u kol kif saħansitra sitra l-Kap Nazjonalista Bernard Grek u shadow minister tijaw, Graham Bencini, bdew jikdbu dokument ta' qabel il-budget u ma spiċċawx, għax qataw album. U flok zidu l xamlu, qataw album, baqa u tawlu il-vaganzi ta' sajf u ħallew il bladma, sur prezident. Imbat, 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 jammel konferenza stampa l birax għara li l estat diskors, għal ħagost l-dokument intern li kien bej seba minni staħħom wasalanna, għuċu um matanċu għara l-ħagost għankas majnik ma masħabek li tradewki. Pero li l-imminik, tafx il-birax meta ta' għalulu, sa' fuq dan id-dokument, għallum li għadu qed jizviluppax. Għadda l budget u għadu għed jizviluppa il pre budget dokument. Mandek xaġla, għadda l budget għadek għet jizviluppax, forsi sur prezidentissa jizviluppa għal budget ta' s-sena d-dihla. Dr. Abela tkellem dwar kif minant l-oppozizjoni ma xejn li fattakki kontinwi fuq s-serviz publiku, fostom li l-ħaddiema tal-PBS. Danek kif spot informattiv tal-budget li xandarim il midja nazjonalista stess ma li joħroċ fuq xandir nazjonali. Għonek sostna li dan il-budget tant bezzaw li l-Bernard Grek li ġaplura li l-Pawlu Borċ Olivier biex fil-qorti jattakka li xandir nazjonali. Sadan il-tant, il-Prim-Ministru Roberta Bella Ferraħ li innominat nominat għal-Komissjoni Ewropea Glenn Mikallef għal prestazzjoni tijaw u għacċenna kif dan juri kemm iż-żazax tana għandhom il li kollom ir-wol ikbar fl-Unjoni Ewropea. Glemmi kallef li sar fil-Kummissjoni Ewropea f'dat portafol b'responsabiltajiet importanti ferm, f'dat bħagġit ta' 13 il-buljon, proset glem tal-prestazzjoni eccellenti il tajt il-biraħu il-grillin tijak u proset tal-vot b'saħħtu illi bih ġejt approvat. U kont nistenna ftit ta' awguri baktar mill alb sur kap tal-oppożizzjoni wara il kumment li għaddejt l Glemmi Kallef f'dawla ħarġimat, però ma jimpurtax il-poplu jiġġuddi